Il-Ministru Chris Cardona u s-Segretarju Parlamentari Justin Caruana nhar it-tnejn żaru il-Magic Steps Childcare Center fix-Xewkija Għawdex, ċentru li nfetaħ ftit ġimgħat ilu u li jwiegħed kwalità fejn tidħol servizzi ta' childcare f'post sikuru bir-riżorsi kollha meħtieġa. Caruana saħqet li permezz ta' ċentru ta' kwalità bħalma huwa Magic Steps, il-Gvern reġa' poġġa lil Għawdex fiċ-ċentru ta' ħidmietu biex joħloq preċedenti ġodda fil-Gżira, dan fil-waqt li jkompli tejjeb il-ħajja tal-familji Maltin u jagħti lil ġenituri iktar raġunijiet għalfejn jitlu fid-dinja tax-xogħol. Ġenituri għawċin li għandhom tfal sal-età ta' 3 snin issa jistgħu jibbenefikaw minn servizzi ta' childcare b'xejn. Magic Steps qed jissejjaħ partikolari għaliex minħabba li jinsab f'nofs żona industrijali dan ser ikun kumdita kbira għal dawk il-ġenituri li jaħdmu f'din l-istess żona. Il-Ministru Cardona spjega kif l-inċentivi ta' childcare centers b'xejn li daħħal il-Gvern attwali għen biex pajjiżna jkollu records fit kabir ekonomiku kif ukoll f'dawk li huma statistiċi tal-inqas rata ta' nies qiegħda fi kważi 40 sena. Permezz ta' dan ħafna nisa reġgħu qabdu triq għall karriera tagħhom u ħassew tnaqqis ta' madwar €5,000 fuq kull wilt.